Waqt laqat li kellu ma' ta' imprendituri Maltin f'żewġ fieri li qed isiru f'Monte Cristo u fl-MFCC, il-Kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg insista fuq l-importanza li pajjiżna joffri level playing field sabiex l-ebda negozju ma jispiċċa żvantaġġjat. Dan qalu fid-dawl tal-fatt li fl-aħħar snin rajna negozjanti li jimmanuvraw minn tat biex jimxu l-qudiem u negozji oħra ġenwini li jispiċċaw jaqgħu lura u saħansitra jfallu għaliex ma jeżlux dan il-kuntatt meqjus bħala skorrett. Bħala partit nemnu fil-bżonn li noħolqu level playing field fejn kulħadd iħoss li jista' jirnexxi għaliex jinvesti għaliex jaħdem għaliex huwa bieżel. U ma jsib il-ħadd ieħor imbagħad li jaqbżu jew jirnexxi aktar minnu sempliċement għaliex għandu il-kuntatt. Il-kuntatt kultant forsi illegali, kultant skorrett ma' xi entità, ma' xi gvern, ma' xi politiku. F'dan is-sens aħna nemnu fil-privat, fil-min irid jinvesti, nemnu mhux biss fil-ħiliet, fil-kreattività, ma wkoll f'dak is-sens ta' inċentiv li anke jinvesti il-kapital tiegħu, li jinvesti il-ħin tiegħu, li jinvesti il-ħiliet tiegħu. U nemnu illi l-ekonomija tagħna tista' tkompli tikber mhux biss għal kumpaniji u għal negozjanti kbar, imma wkoll negozjanti żgħar u anke medji. Fil-fiera ta' Monte Cristo hemm il-fuq minn 100 esebitur li joffru servizzi u prodotti f'setturi diversi. Fil-waqt li l-fiera tal-MFCC qed toffri pjattaforma kemm għall esebituri lokali kif ukoll internazzjonali biex juru l-prodotti u s-servizzi tagħhom lill-pubbliku. Bernard Gregg dar dawn iż-żewġ fieri fejn mhux biss iltaqa' ma' dawk responsabbli iżda wkoll ma' negozjanti u familji li żaru dawn iż-żewġ avvenimenti. Flimkien mal-Kamp tal-Partit Nazzjonalista kien hemm ix-Shadow Minister Jerome Caruana Cilia.